Tard il-ħadd fil-għaxija f'Dellemara daħal grupp ta' 111 immigrant. Il-grupp kien jikkonsisti minn 86 raġel, 15 mara fosthom waħda tqila, kif ukoll 10 titfal fosthom żewġ titrabi ta' twelid. Kienu għal-ħabta ta' 6:30 ta' fil-għaxija x'kien l-immigranti trakkaw bid-dingi mal-moll illi hemm taħt il-Power Station ta' Dellemara. Persuni li tkellmu ma' One News fuq il-post irrakkontaw li waqt li kienu qegħdin jistgħu raw l-immigranti jersqu weħedhom lejn ix-xatt. Kienu persuni li jinsertaw f'dawn l-akwati li informaw lill-pulizija bil-wasta tal-immigranti. Bl-immigranti jibqgħu fuq id-dingi sakemm fuq il-post waslu fi ftit minuti il-pulizija mir-Rapid Intervention Unit. Fuq il-post intbagħtu ambulanzi li ħadu n-numru ta' immigranti l-isptar Mater Dei e kif dawn kellhom bżonn l-assistenza medika. Il-komplement ta' l-immigranti ittieħdu id-depo tal-pulizija sabiex aktar tard ittieħdu fiċ-ċentri ta' detenzjoni.